U għal-ġurnata oħra l-Partit Laburista qiegħed juri biċ-ċar li mhux kapaċi jieħu azzjoni quddiem min jiżbalja. Anthony Abela esprima r-rabja u l-frustrazzjoni tiegħu għan-nuqqas tazzjoni minn Gvern Laburista. Dan wara li martu ġiet imsawta fl-Isptar Mater Dei minn Jesmond Baldacchino, kunsillier Laburista. Huwa sostna ma' Lavin Malta li għadu ma jistax jemmen li l-aggressur Baldacchino għadu jiforma parti mill-Kunsill Lokali taż-Żejtun wara li allegatament ħebba l-martu waqt li kienet qed iżżur lill-omma li dak il-ħin kienet qed tieħu kura medika. Abela saħaq li l-qorti stess sabet li l-Kunsillier Laburista ħati iżda l-Gvern Laburista baqa' maħax azzjoni fil-konfront tiegħu. Mid-dettalji li ħarġu fl-aħħar jiem jidher li dan l-inċident seħħ ftit minuti wara li nqala argument bejn il-familja ta' Mart Anthony Abela u oħta li hija Mart Baldacchino fejn allegatament waqt l-argument Baldacchino fajjar daqqa ta' fon Angela. Il-qorti sabet lil Jesmond Baldacchino ħati u ingħata sentenza sospiża ta' sena fil-waqt li ġie ordnat iħallas multa ta' 2000 euro jekk jikser il-kundizzjonijiet imposti fuqhom il-qorti. Meta tkellmu ma' Lavin Malta Anthony Abela u martu Angela esprimew id-dispjaċir tagħhom għaliex spiċċaw hemm warba u jidher biċ-ċar li ħadd ma jimpurtah jew irid jieħu azzjoni kontra l-Kunsillier Laburista li għadu sa issa jifforma parti mill-Kunsill Lokali taż-Żejtun u parti mill-Partit Laburista.